il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. F'dak iż-żmien, il-Farizej, meta semgħu kif l-Saduċej kien sadilhom ħalqhom, inġabru madwaru. U wieħed minnhom, għaref fil-liġi, għamilu din il-mistoqsija biex iġarbu. Mallem, liema għolk mandament il-kbir fil-liġi? Għallu Ġesu, ħobb lill-Mulej Alla tiegħek qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu. Dan hu l-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. U t-tieni jixku, ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Il-kelma tal-Mulej. L-għarif tal-liġi jixti iġarra pil-ġesu u jpoġġulu mistoqsija importanti ħafna għal-nies li kienu bux biss mitla tal-liġi imma kienu jafu kemem liġijiet. Liema hija il-liġi li żjed importanti? Li mu il-kmandament il-kbir. Dak li aħna nistgħu ngħidulu il-pedament jew inkella il-liġi kostituzzjonali. Dik li fuqha jorbot kollox, il-liġi suprema. Ir-risposta ta' Ġesù tista' tinġabar f'kelma waħda, l-imħabba. Għaliex iż-żewġ kmandamenti li jorbot fl-imkien jibdew b'din il-kelma għażiża. Ħobb lill-Mulej. Ħobb lill-għajrek. U jkompli jgħid il-Mulej, dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Il-kelma liġi u profeti fi żmien Ġesù kienet tfisser dak kollu li Alla ried jgħid lill-bniedem. Alla kellem il-bniedem permezz tal-liġi u permezz tal-profeti. U Ġesù jiġbor il-messaġġ kollu f'din il-kelma għażiża, l-imħabba. L-imħabba lill-Alla b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, moħħok kollu. Imma t-tieni jixbu u allura lill-għajri mhux biss inħobbu bħal in-nifsi li jfisser li l-ewwel imħabba hija tiegħi n-nifsi, mhux mod egoista. Aħna ħafna drabi nonqsu fil-kmandament tal-imħabba meta ma nħobbux lin-nanfusna. Donnu il-borma tal-ġara dejjem tfuħiżjed. M'għandna xejn x'jifdina kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna nibdew fil-kmandament tal-imħabba billi ngħidu grazzi li għall-Alla ta' kif ħalaqna. Int min int, jien min jien, grazzi Mulej. Dik hija l-bidu tal-imħabba tiegħi n-nifsi. Li tagħtini l-qawwa mhux biss inħobb il-Mulej b'qalbi kollha, imma wkoll lill-għajri li hija l-Ażiż. Ma nixtieqx li dan id-diskors ikun flajru jew fisħab, għax l-ewwel qari inniżilna ftit fir-realtà li ngħixu. Għalkemm huwa miktub eluf ta' snin għax il-ktieb tal-Eżodu huwa ktieb antik fil-Bibja, imma f'wieħed mill-ġabriet ta' kmandamenti osra, il-ktieb tal-Eżodu isemmi tliet kategoriji ta' nies li kienu maduta bħala il-fqar u li nistgħu ngħidu għadhom magħna wkoll. La taħqarx il-barrani, la tgħakksux. Għax intom ukoll kontu barranin fl-art tal-Eġittu. L-ewwel ħsieb tiegħi huwa li aħna li ngħoddu li aħna nsara u ferħanin li aħna rċivejna dan il-kmandament kbir u ġdid ta' Ġesù, l-imħabba. Kultant meta nitkellmu fuq il-barranin, nitkellmu b'disprezz. Ma ngħidx mi beda, imma b'ċerta irritazzjoni
intolleranza, jisom edin fuq zaqna, la taħqarx il-barrani, int u kol kont barrani. Uniftakar ftant familji fostna li għandhom xi ħadd barra minn Malta, li għandhom qraba barra minn Malta, meta kienu jiktbu littri, jiena kelli diversi watandizzijiet, issa kuġini, barra minn Malta, palma kien missieru u kollu ommi, li marru l-Kanada u hemmhekk twilit, għalkemm made in Canada xorta Malti. Imma l-esperjenza tagħna kienet ta' nies li laqgħuna tgħidu li kolkom kellkom il-karti kollox in order. Mhux dejjem hekk, meta Ġesu kellu jaħrab tarbija ma' omu missieru ma lebda kellu lebda karta in order, kien barrani u laqgħuh fl-art tal-Eġittu. La taħqrux l-armla jew l-iltim. Jekk aħna bħala knisja nejnu biex nilqgħu il-barranin bl-aspetti kollha li għandna bil-proprjetà kollha li nużaw għall-akkoljenza, hekk ukoll nagħmlu għar-romol u għall-iltima. Għall-grazzja tal-Alla illum naqsu dawn ir-residenzi ta' tfal li ma jistgħux joqogħdu mal-familji tagħhom, naqsu għall-grazzja tal-Alla, anke minħabba is-servizzi ta' fostering u ta' adozzjoni li nanfaħħar u imbierek. Ma kultant ikun hemm sitwazzjonijiet fejn aħna bħala nsara rridu nxamru l-kmiem u nagħmlu li nistgħu, hekk nagħmlu. Nixtieq ukoll ngħid kelma tal-aħħar, imma kelma li nixtieqha tasal fejn hemm bżonn tasal. Favur il-vittmi tal-użura. Jekk inti tislef lil xi fqir mill-poplu tiegħi, iġibx ruħek miegħu bħal wieħed li qed jgħix mill-użura. Il-kelma hawnhekk hija naqra soft, sellief, mhux biżejjed, għax li tislef huwa taħnina. Imma inti li titlob ta' 100 euro li tajt 100 oħra, dak huwa serq, dak huwa dnub li jgħajjat il-Alla. Emmin biex iwassal sal-aħħar tax-xahar jissellef u jitolbuh id-deb. Mhux biss bħala ran, imma bħala ħlas. Emmin u vittma tal-iżura minħabba n-negozju li sejjer ħażin, jew inkella nħabba l-vizzju tal-lob. U x'inhu meta jiġi bniedem iħabbad fuq il-bieb tiegħek u jitolbok tisilfu tkun qed tidneb gravament jekk inti tmur kontra l-liġi u titolbu iżjed mill-8% li l-liġi ta' Malta tippermetti. Emmin qed jitlob 20%, 30% interess. Nafżakom se tagħtu kont lill-Alla talli twaslu lin-nies f'tarf ta' preċipizzju. Uħut itemmu ħajjithom għax ma jistgħux iħallsu d-dejn tal-użura. Il-kmandament ta' Ġesù mhuwiex fl-ajru, u l-kelma tal-Isqof hija ċara. Taħħam butu li dak il-flus huma misħuta u nisħithomkom jien.